Il-pjazza tal-Imtarfa se tiġi riġenerata permezz ta' proġett ta' miljun euro mill-fondi nazzjonali. Dan il-proġett li se jkopri 4,000 metru kwadru ta' art tħabbar mill-Ministru Ian Borg waqt konferenza stampa mill-istess pjazza. Il-Ministru Borg sostna li l-Gvern huwa ffukat b'mod dirett fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. Għalli huwa importanti li niftakru li l-infrastruttura ma tfissirx biss toroq, iżda għandha sinifikat ħafna aktar wiesa' minn hekk. Dan is-sinifikat jinkorpora anke l-ispazji miftuħa bħal ġonna, pjazzett, wirt kulturali u dak kollu li jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Il-surplus, is-suċċessi ekonomiċi u finanzjarji, il-Gvern qed jgħaddihom għan-nies. Qed jgħaddihom għan-nies billi joħloq anke spazji ġodda bħal dak hawnhekk fl-Imtarfa fejn għandek allura spezzettar ta' pjazzett li ħajkunu konsolidati u dan l-ispazju jista' jkun imgawdi minn dawk it-tfal, minn dawk iż-żgħażagħ, mill-laqdiet tal-lokalità tal-Imtarfa u minn dawk li jżuruh. Apparti x-xogħol ta' tisbieħ tal-pjazza l-Kunsill tal-Imtarfa beda xogħol ta' restawr fuq it-torri tal-arloġġ. Din hija binja sinonima mal-Imtarfa li kienet inbniet mill-forzi Ingliżi lejn l-aħħar tas-seklu 19. Ix-xogħol fuq l-arloġġ li diġà beda miexi ġmielu mistenni jiswa €9 miljun li ġew minn fondi Ewropej. Kif spjega s-Sindku tal-Imtarfa Daniel Attart, minn dawn l-istess fondi mistenni jinbena ċentru għall-viżitaturi b'sala awdjoviżiva għall-komunità tal-Imtarfa. Hawnhekk qed nitkellmu dwar proġett komprensiv illi jkopri mhux biss ir-riġenerazzjoni tal-pjazza li qegħdin fiha bħalissa iżda anki ir-restawr tat-torri tal-arloġġ u l-bini ta' ċentru reġjonali kulturali. Ġifieri għandek l-użu tajjeb tal-fondi Ewropej, hemmhekk qed nitkellmu dwar €9 miljun fondi Ewropej u għandek spiża investiment ta' madwar miljun euro oħra fir-riġenerazzjoni tal-pjazza. Min-naħa tagħha l-Ministru Helena Dalli laqgħet dan ix-xogħol ta' restawr li qed isir minn fondi Ewropej u appellat lill-Kunsilli Lokali sabiex jużaw aktar il-fondi Ewropej għal ġid tal-komunitajiet rispettivi. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.